Tnediet uffiċjalment l-Istrateġija Nazzjonali għas-settur tal-volontarjat tal-5 snin li ġejjin bilan li tigwida lil imsieħba involuti għal settur ta' volontarjat aktar b'saħħtu sal-2030. It-tnedija ta' din l-istrateġija saret mill-Ministru responsabbli mill-volontarjat Giulia Farrugia fis-sede tal-Għaqda Mużikali ta' San Leonardo f'Ħalkirkop. Din l-istrateġija tenfasizza r-riżorsi kemm umani, fiżiċi u anki dawk finanzjarji li għandhom bżonn il-volontira u l-għaqdiet trawwem il-partiċipazzjoni ta' dawn il-volontira fil-waqt li ssaħħaħ il-kollaborazzjoni. B'dawn l-oqsma huma konformi wkoll mad-direzzjoni li qed tieħu l-Kummissjoni Ewropea. Waqt it-tnedija l-Ministru Farrugia spjegat kif din l-istrateġija mhijiex sempliċiment dokument imjaxxida tal-impenċar tal-Gvern biex il-volontira Maltin u Għawċin jieħdu l-għajnuna meħtieġa bħala msieħba essenzjali fil-bidla soċjali. Propju f'din il-ġurnata wassanna il-frott ta' dak li qalulna mijiet ta' volontira fis-settur. L-Istrateġija Nazzjonali tal-Volontarjat li trid toħodna l-5 snin li ġejjin u li hemm sejsa fuq dak li jemmnu wkoll l-għaqdiet volontarji f'pajjiżna. L-istrateġija tħejjiet mal-Kunsill Malti għas-settur tal-volontarjat wara konsultazzjoni pubblika aktar kmieni din is-sena. Fis-sfond ta' dan iċ-chairperson u l-kap eżekuttiv tal-Kunsill Gertrude Buttigieg u Mauro Paċ para skandolu rispettivament saħħu li din l-istrateġija se ssaħħaħ il-kollaborazzjoni bejn l-għaqdiet volontari fil-waqt li tagħti lil volontarjat vuċi aktar qawwija.